Tajjeb l-aħwa l-ewwel qed nittama li intom il-kull tinsabu tajbin. Hekk kif għamilna l-aħħar darba li ltqajna permezz ta' din il-lezzjoni fil-bidu ta' din il-ġimgħa, illum se nkomplu nitkellmu daqsxejn dwar dan is-suġġett ta' forensic science. Naf li xi wħud minnhom dan is-suġġett interessom ħafna għaliex huwa suġġett vast, huwa suġġett li qajjem diskussjoni, huwa suġġett interessanti għaliex anke llum ħankomplu naraw xi punti li forsi jekk iqajmu iktar interess f'xi affarijiet li forsi aħna nagħmlu. Hekk fl-aħħar lezzjoni li ltqajna meta tkellimna daqsxejn dwar dan is-suġġett isu tajna l-bidu tiegħu. Rajna l-ewwel l-istorja tal-forensic science f'Malta, konna għedna li hemm anke wkoll diversi persuni li jistudjaw f'din il-biċċa xogħol. Rajna li din hija importanti ħafna bħala suġġett għaliex ħafna drabi meta inti jkollok xi tip ta' crime jew inkella hemm bżonn issir dik ngħidula investigazzjoni fuq xi ħaġa. Huwa importanti li jkollok diversi studji. U jekk tiftakru tajjeb, fl-aħħar lezzjoni konna tkellimna wkoll fuq tipi differenti ta' forensic science, jisu x'forma jieħu. Altru pereżempju qed nitkellem fuq mewt, altru qed nitkellem fuq serq, altru qed nitkellem fuq til, altru titkellem fuq mart, altru titkellem pereżempju fuq drogi, fejn jidħol computers, fejn jidħol annimali u insetti. Insomma, il-biċċija daqsxejn ftit kbira mhux ħażin mhux veru. U l-ewwel wara li tajna daqsxejn ħarsa lejn dawn li ngħidulhom ferad differenti ta' forensic science, wara mbagħad bdejna bl-ewwel każ. U minn dan il-każ għedna l-importanti ħafna illi tinġabar l-evidenza li nsejħula il-fingerprints. U anke wkoll binaraw tipi differenti ta' fingerprints, kien hawn xi wħud minnkom anke li għadu jistudjaw il-fingerprint tagħhom stess b'mod personali jew ta' xi membru minn tal-familja wkoll. U llum se nkomplu nitkellmu daqsxejn fuq dan is-suġġett billi ħanħarsu lejn evidences oħrajn li aħna se nkunu qegħdin niġbru. U allura forsi l-mistoqsija kelli ħanibdew biha hija but what are evidences? Dawn l-evidenzi li l-aħħar darba tkellimna fejn jidħol il-fingerprints. Imma llum x'se nsibu iktar mhux biżżejjed il-fingerprints? L-ewwel nett l-evidenzi huma oġġetti jew inkella xi fatti. Mela inti jkollok xi ħadd illi ra xi ħaġa u dik hija evidenza kbira, ġifieri dak il-persuna inti se titolbu li jagħti xhieda ta' dak li huwa jkun ra. Ejjew ngħidu kellek serqa ġo ħanut u kien hemm raġel li kien għaddej minn ħdej il-ħanut jew kien ġo l-ħanut u jara din is-serqa qiegħda sseħħ. Dak huwa evidenza importanti għaliex għax jista' jirrakkuntalek l-istorja ta' x'ġara u ma ġarax. Ara mela għandek oġġett, pereżempju biex saret din is-serqa intużaw xi ingwanti jew armi. Dawk huma l-oġġetti. Imma mbagħad għandek l-istejjer, il-fatti, bħalma huma ta' dan ir-raġel pereżempju, li jistgħu jiġu ppreżentati fil-qorti biex jikxfu l-verità, juru l-verità dwar xi każ jew inkella xi sitwazzjoni li tkun inqalat. U allura jista' jkollok diversi evidence li jistgħu li huma importanti ħafna, ġifieri hawnhekk qudiemna pereżempju għandna 5 stampi li qegħdin juruna persuni li qegħdin jiġbru xi evidenza jew oħra. Għandna pereżempju fil-bidu pulizija li qed jiġbor żarbuna pereżempju tħalliet fuq xi każ partikolari. Għandna anke wkoll xi ħġieġ li tkisser, dak ukoll qed jurina xi ħaġa. Għandna mbagħad pereżempju hawnhekk persuna li qiegħda tiġbor arma tan-nar. Imma mhux biss, ċertu anke wkoll fatti jistgħu jittieħdu mhux għax nieħu l-oġġett, imma permezz ta' kameras li niġbed il-filmati, niġbed anke wkoll ir-ritratti. Ħanatu eżempju żgħir ħafna ma' xorti hija tip ta' investigazzjoni, ikollok ħabta bejn żewġ karozzi bħalma għandna hawnhekk. Li jiġri huwa li il-wardens jew min jinvestiga l-każ waħda mill-affarijiet li jagħmel huwa li jiġbed ir-ritratti. Għaliex, għax inti l-karozza ma tistax toħodha daqshekk faċli. Ma tistax tħalli l-karozzi hemm fejn din f'nofs ta' triq,
allura tiġbed filmati jew tiġbed ritratti biex il-qudiem inti terġa' tħares lehom u tara daqsxejn eżatt kif kienet is-sitwazzjoni dakinhar. Meta ikun hemm każ bħal manka wkoll rajna l-aħħar darba, ikun hemm proċess daqsxejn ta' x'jiġri l-evidenza ma tinġabarx mal-ewwel. X'jiġri fil-verità ejjew ngħidu li għandna każ ta' qtil hawnhekk u jkun hemm xi ħadd li jċempel lill-pulizija u jgħidilhom isma' instabet persuna mejta. Tajjeb, x'se jiġri? Jaslu ovvjament il-pulizija fuq il-post u dawn l-ewwel ħaġa li jagħmlu hija li jagħmlu assessment jissejjaħ, ġifieri jaraw ftit il-persuna involuta hijiex ħajja jew le. Għaliex? Għaliex jekk il-persuna għadha ħajja hemm bżonn tip ta' għajnuna u allura jiċċemplu pereżempju l-ambulanza jew xi tobba u nurses qabel ma tibda ssir l-investigazzjoni. F'każ li l-persuna hija mejta, allura f'dak il-każ ħajkollna daqsxejn sitwazzjoni differenti. Daw in-nies li jaslu l-ewwel jissejħu infatti the first members tal-investigazzjoni tagħna. U allura x'se jibda jiġri? Issa se jibda jiġri huwa li minn din il-crime scene tagħna se jaraw ftit kif jidentifikaw daqsxejn l-oġġetti li jistgħu jgħinu għal dan il-qtil jew dan il-mewt. U allura biex żgur ma jintmess xejn, dik l-erja tiġi ngħidulha issiġillata. U x'jiġri? Ħafna drabi jkun hemm dan it-tip ta' tape li fuq jkun hemm crime scene, do not pass, jew inkella jkun tape li jkun hemm miktub fuq u pulizija, jkun blu u abjad, u allura jsu jagħlaq dik l-erja. Dak ifisser li hemm ġew ħadd ma jista' jidħol jekk hux persuni li qegħdin jinvestigaw dak il-każ. Għax inkella jekk il-post jibqa' miftuħ, dak li jkun jista' jaqbad u jidħol u forsi jċaqlaq xi evidenza jew jieħu xi ħaġa u allura tagħmilha ħafna iktar diffiċli. Ġieli jingħalqu pereżempju postijiet, eliqi, areas, ġieli anke toroq, anke traffiku ma jħalluhx jgħaddu minn hemmhekk, ħalli kemm jista' jkun ma jkun hemm l-inqas tfixkil possibbli. Imbagħad wara jaslu dawk li huma aktar tekniċi, dawn ikunu pulizija ħafna drabi li jaslu l-ewwel, imbagħad jibdew jissejħu dawk il-forensiċi, tajjeb ikunu nies tekniċi illi dawn l-ewwel ħaġa li jagħmlu hija li jieħdu shom dawra mingħajr ma jmissu xejn, joqogħdu iduru madwar ix-xena, joqogħdu attenti ħafna li ma jċaqilqu xejn l-ebda evidenza, imbagħad qabel ma jibdew forsi jiġbru l-affarijiet, numru ta' persuni jibdew jieħdu videos jew inkella ritratti ta' dik l-erja. Illum il-ġurnata jeżistu anke wkoll 3D images ħalli inti fil-qorti anke tkun taf id-distanza bejn oġġett u ieħor. Hekk kif issir din il-biċċa xogħol ġifieri jaraw ix-xena kif kienet jieħdu r-ritratti li hemm bżonn, imbagħad jibdew jimmarkaw l-evidenzi. U ħafna drabi jużaw dawn jisom cones, hemm shapes differenti, jissejħu colored cones, illi dawn joqogħdu jimmarkaw kull tip ta' evidenza illi forsi jkun hemm bżonn. Xi ħaġa interessanti hija illi madwar dawn il-markers hemm anke riga żgħira li l-iskop tagħha huwa li l-quddiem meta xi ħadd jerġa' jara r-ritratt ikun jaf bejn wieħed u ieħor jekk mhux anke wkoll bl-eżatt id-daqs tal-oġġett. Għaliex għax jista' jkun li pereżempju inti jkollok pistola li fir-ritratt tidher donnu qisha kbira, imma mbagħad induna tkun pistola żgħira. Allura għandek marker biex jgħinek iktar tkun taf is-size ta' dik il-pistola. Dawn imbagħad il-cones isservu qishom ta' mappa tax-xena fejn qiegħda. Jiġifieri dak li jkun pereżempju jibda jgħid tara marker 16 li l-oġġett f'dan il-każ huwa siringa pereżempju qiegħed 2 meters il-bogħod mill-vittma. Allura inti qed tagħti stampa iktar wiesa'. X'tip ta' evidenzi jinġabru? Ħanaraw daqsxejn daw il-persuni meta jaslu x'inhuma l-evidenzi li jippruvaw isibu l-ewwel.
U fost l-affarijiet li jinġabru ma dawn. Għandek l-evidenza l-aħħar darba rajna kemm hija kbira u importanti tal-fingerprint tal-persuna. Imma mbagħad joqogħdu attenti pereżempju jekk hemmx evidenzi bħal huma shoe prints jew footprints. Għaliex dawk jagħtik il-persuna x'żarbun kellu minn fejn ġie u forsi fejn telaq u allura inti tkun taf il-moviment jew tal-vittma jew inkella tal-aggressur ngħidulh li dak li jkun qatel il-persuna jew il-ħalilu x'inhu. Jekk ikun hemm traċċi ta' demm pereżempju, dak huwa importanti. U ħafna drabi dak jiġi jittieħed u jkun hemm studju fil-laboratorji għal xiex. Għax jista' jkun li dak id-demm ma jkunx bil-fors tal-persuna li hija mejta. Jista' jkun pereżempju kien hemm ġlieda illi għandek il-persuna mejta, okej, imma mbagħad il-persuna l-oħra li qatlet il-persuna l-aggressur u wkoll weġġa' u ħareġ d-demm u dak jista' jgħin iktar biex tinstab il-persuna l-oħra. Jekk forsi jkun hemm traċċi ta' xahar. Jew inkella forsi jkun hemm marki tat-tajers mal-art, dak li jkun forsi jafas il-gaż f'daqqa, jew inkella brejkja f'daqqa, jew għadda minn tajn jew ħaġa jew minn oħra. Jagħtik anke wkoll x'tip ta' tajers jekk hix trakk, karozza jew mutur. Jiġifieri dawn huma kemm importanti ħafna. Jistlu anke wkoll fid-dettall pereżempju jekk jinstabu noti li fuqhom ikun hemm xi ħaġa miktuba. Mela wieħed jista' jistudja wkoll il-handwriting u jqabbel handwriting ta' persuna minn waħda għall-oħra. Jekk ikollok tip ta' armi li jaraw daqsxejn x'tip ta' arma kienet, f'każ ta' pistola x'tip ta' bullets intużaw. Jekk inti għandek il-ħġieġ li huwa mkisser, tili daqshekk xi jkun qed juri. Ħafna drabi meta jkollok ħġieġ imkisser ikun qed juri minn fejn kienet ġejja d-daqqa u għalfejn kienet sejra. Jew inkella jekk il-ħġieġ innifsu hemm x'miegħu pereżempju demm u wieħed ikompli jistudja ġifieri araw ftit kemm forsi xi affarijiet li aħna ma tantx nagħtu każ kieku. Imma daw min huwa xjenzjat għal min huwa fil-forensika huma evidenzi kbar ħafna. Imbagħad jistgħu jkunu pereżempju għandek ċertu chemicals li ntużaw jew inti jkollok pereżempju persuna li din donna waqgħet jew weġġet u jkun hemm xi chemicals imxerrdin. Dak ukoll jistgħu jiġu studjati għax jistgħu jgħinu pereżempju minn fejn waqa' jew kellha x'tip ta' chemical kien. Imbagħad għandna dik ngħidula id-DNA, din hija informazzjoni importanti ħafna u din ix-xjenza studjata ħafna f'dawn l-aħħar snin, dawn l-aħħar mijiet ta' snin biex nibdew mhux ilha xi ħaġa antika ħafna. Imma prattikament illi dawn jaraw jekk jinstabu xi human remains fix-xahar ukoll, demm ukoll, u permezz tagħhom tinġabar informazzjoni li hija unika għal kull persuna. U allura inti mhux biss ikollok fingerprints jekk ikun hemm, imma jista' jkun ikollok informazzjoni fuq persuna permezz ta' din id-DNA. U allura ħankunu qegħdin nagħmlu llum hija li ħanaqsam nerġa' magħkom każ ieħor, każ differenti minn tal-aħħar darba, u allura ħanagħmel hekk. Se nieqaf ftit, ser ikollkom ipproġettat fuq l-iskrin tagħkom dan il-każ maqsum fuq 3 slides. Nixtieqkom li taqrawh ftit u qabel ma tkompli l-filmat billi tagħmel pause fl-aħħar slide tista' tagħmel tajjeb ukoll. Ipprova jisu ara inti li kieku kellek tkun inti dak il-first member, dak l-ewwel persuna li tasal fuq il-każ jew inkella inti investigatur. X'tagħmel biex tipprova tara jekk issibx l-aggressur min kien? Informazzjoni dwar il-vittma u min qatel lil din il-persuna. Ħanħalli daqsxejn f'idejkom araw dan il-każ u studjaw intom hekk għalikom.
Tajjeb, mela wara kellkom iċ-ċans taqraw ftit dan il-każ, forsi wieħed jibda jara daqsxejn żgħira issa kif se nkunu qegħdin ninvestigaw dan il-każ. Kienet tkun ħaġa sabiħa kieku kellna ċ-ċans li dan noqogħdu niddiskutuh flimkien l-iskola. Imma ejjew ħanaħdmu daqsxejn b'mod differenti. L-ewwel biex niġbor ftit il-każ kien ta' qtil u anke wkoll ser fl-istess ħin. Imma mbagħad fuq il-vittma, jiġifieri il-persuna li hija mejta li nstabet fuq dan il-każ, hemm diversi marki, hemm diversi sinjali, imma l-ewwel studji li ttieħdu kienu 4 affarijiet. L-ewwel nett, it-temperatura tal-ġisem mejjed 32 degrees, kellek anke wkoll instabu xi xar viċin il-crime scene, ma kienx hemm fingerprints u l-aħħar ħaġa kienet illi f'dan il-każ ukoll kien hemm dik il-bite mark, jiġifieri kellna gidma illi donnu f'din il-gidma kien hemm xi snien li kienu neqsin. Issa minn dawn l-evidenzi wieħed jista' jgħid u iva pereżempju l-evidenza tat-temperatura ma tantx hija importanti b'daqshekk. Jew inkella wieħed jista' jgħid il-laħwa din saret iktar diffiċli issa għaliex għax m'għandekx fingerprints. Hija xi ħaġa li pruvajna nistudjawha ftit fl-aħħar lezzjoni. Allura, bit-tlieta l-oħrajn permezz tal-gidma, permezz tax-xar, permezz anke wkoll tat-temperatura. Nistgħu aħna naslu illi ninvestigaw ftit dan il-każ u ħanibdew naslu daqsxejn għal ċertu konklużjonijiet. Ħanibdew naraw waħda u naraw jekk tistax tgħinna xi ftit. L-ewwel nett tat-temperatura li forsi għal xi wħud mhijiex daqshekk importanti. Imma raw daqsxejn x'dawl tista' tagħtina. B'mod normali ngħidulu on average bejn wieħed u ieħor, il-ġisem ta' bniedem għandu temperatura ta' 36 degrees. Mela kieku kelli nieħu t-temperatura bħalissa jien, bejn wieħed u ieħor tkun fl-ilma ta' 36-37 degrees. Bejn wieħed ieħor f'dak l-ilma ikun iktar għoli, hemm ċans li l-persuna tkun ftit ma tiflaħx. U allura xi jfisser jekk jiena sibt il-ġisem ta' dan il-bniedem illi kien 32 degrees. Dak ifisser li dik il-persuna qed titlef jew tilfet it-temperatura tagħha. X'inhi r-raġuni li tilfet it-temperatura tagħha xi marida le? Għaliex li jiġri huwa li peress li l-ġol ġisem ma jkun qed jaħdem xejn, allura ċertu sħana li jiġġenera l-ġisem stess dak m'għadux isir, qed tibda tintilef. Imma fix-xjenza nafu ħaġa li f'kundizzjonijiet normali ħanuża l-kelma hekk, bejn wieħed u ieħor, wieħed jibda jitlef 2 degrees mill-ġisem tiegħu wara kull siegħa illi tgħaddi mill-mewt. Mela jekk jiena pereżempju mitt issa, siegħa oħra il-ġisem tiegħi jiffriska jiksaħ b'2 degrees. Mela jista' jagħtina dawl ta' xi ħaġa importanti. Aħna nistgħu nikkalkulaw daqsxejn mezz sempliċi. Il-ħin meta din il-persuna mietet. Għaliex? Mela aħna għedna li bejn wieħed u ieħor il-ġisem ta' bniedem ikun 36 degrees. Lil din il-persuna sibniha b'32 degrees, mela fil-proċess minn mindu mietet sakemm instabet il-persuna tilfet 4 degrees ta' sħana. Imma nafu illi kull persuna titlef 2 degrees kull siegħa. Mela aħna nistgħu ngħidu kellna 2 degrees intilfu f'siegħa. 2 degrees oħra ntilfu wara siegħa oħra. Mela dak ifisser illi dik il-persuna ilha mejta bejn wieħed u ieħor satejn. Mela ara, aħna nistgħu nsiru nafu bejn wieħed u ieħor. We estimate the time meta il-persuna mietet. Bejn wieħed u ieħor mela ġa kienet ilha mejta madwar satejn din il-persuna. Dik hija evidenza li qed importanti xi ftit. Ittina bejn wieħed u ieħor isma' jekk din mietet satejn ilu mela min qatilha
kellu ċans pereżempju illi jaħrab u jmur x'imkien li huwa satejn il-bogħod bħala ħin. Ma dik hija importanti ħafna għalli wieħed anke wkoll iżomma. Kellna mbagħad evidenza oħra li kien hemm xi tip ta' xahar. U billi jkun hemm ix-xahar, x'wieħed jista' jagħmel? Wieħed jista' jgħid jekk dak ix-xahar huwiex tal-persuna l-mejta jew le. Imma wieħed jista' jsib informazzjoni fix-xahar stess illi jibda jgħinna daqsxejn biex naraw dik il-persuna min kienet. Mhux biss nistudjaw il-kulur, għax il-kulur ħajkun qed jgħin ħafna. Imma tafu li l-xahar jista' jagħtina anke wkoll dawl tal-persuna milli ma' pajjiż hija ġejja. F'liema sens? Dawn huma 3 samples ta' xahar differenti ta' nies li ġejjin minn post differenti illi qegħdin narawhom taħt mikroskop. Issa forsi wieħed jista' jgħid l-ewwel ħaġa li tidher hija differenza fil-kulur. Veru. Imma jekk wieħed joqgħod jistudja sew jinduna illi hemm differenza f'dak li ngħidulu it-texture tax-xara, jiġifieri x-xara jekk hijiex lisxa, jekk hijiex raffa, jekk is-surface tagħha għandux jisu bħal grooves. Tgħidli b'daqshekk, mela jekk wieħed jista' jsib persuna oħra, jew ngħidu li jkollok xi ħadd li jkun suspettat, jien nista' nara x-xahar ta' dan il-persuna taħt il-mikroskop u nqabbilhom ma' xulxejn. Imma dawn huma 3 persuni li ġejjin minn kontinenti differenti. U interessanti huwa li dawn in-nies li ġejjin minn kontinenti differenti għandhom texture tax-xahar differenti. Pereżempju, ix-xahar ta' persuna li hija Ewropea bejn wieħed u ieħor hija aktar lixxa. Fin-nofs għandna sample ta' persuna li hija Afrikana u fl-aħħar għandna sample ta' persuna li hija Asjatika. Mela innutaw daqsxejn illi il-mod kif anke wkoll żviluppat ix-xahra tagħmel differenza milli ma' pajjiż ikun ġej. Hemm ħaġa oħra mhux marbuta as-such max-xahar imma forsi hija marbuta ma' xi ħaġa li m'għandniex evidenza hemm. Jekk wieħed jinnota u jgħid ara din mhix xahra ta' bniedem imma pereżempju hija xi ħajta minn xi flok. Kontu tafu li anke materjali differenti kieku kelli nħares lejhom taħt il-mikroskop jidhru differenti. Pereżempju għandna kif tidher ħajta tal-cotton taħt mikroskop. Ikkumparata ma' wool ma' suf bħal huwa ta' jersey. U dawn huma tipi differenti ta' ħajt. Għandek il-ħarir, għandek il-polyester, għandek il-kaxmir, għandek il-wool differenti, il-linen, dawn huma kollha materjali li jagħmlu l-ħwejjeġ tagħna. Lek tinstab ħajta, wieħed jista' jqabbel ma' dawn l-istampi u jgħid jista' jkun il-persuna kienet libsa jersey, jew t-shirt, jew ħaġa jew oħra. L-evidenza l-oħra li hija importanti kienet li l-vittma kellha gidma fil-ġisem tagħha b'xi snin li kienu neqsin. Issa din hija daqsxejn importanti ħafna għaliex mhux biss ħatejt mela issa se nsib persuna li għandha snin ta' quddiem li huma neqsin u mela din kienet. Veru dik ħadd tkun qed tgħinek ħafna mbagħad trid ikun hemm iktar investigazzjonijiet. Imma kieku kellna nħarsu lejn is-snien tagħna, forsi tfakkarna ftit dak li ddiskutejna fil-Form 1. Is-snien tagħna huma magħmulin minn 4 tipi differenti. Dak li ngħidulhom incisors, canines, premolars u molars. Għandek is-snien ta' quddiem li ngħidulhom incisors illi ħafna drabi daw ikunu daqsxejn kbar u ċatti bħal huma żewġ sinniet ta' quddiem tagħna. Li l-iskop tagħhom fil-ġisem tagħna huwa li jigdem bħal inti tigdem tuffieħa pereżempju. Imbagħad għandna dawk li ngħidulhom il-canines jew bil-Malti ngħidulhom in-nejbiet. Li dawn huma snien li nsibhom in-naħa ta' quddiem imma ħariera żgħira mal-ġenb u jekk tmur quddiem il-mera tinnota li għandek snien li ġejjin naqxejn l-ponta. L-iskop tagħhom dawk is-snien
huma biex aħna nqattaw ikel li huwa iktar jibes. Mela jekk jiena qed niekol pereżempju biċċa laħam, ħafna ma nqattaħiex bis-snien ta' quddiem, imma nuża n-nejbiet biex inqatta' iktar malajr. Forsi wieħed ifakkarna ftit hekk f'dak is-sena li għaddiet konna tkellimna dwar carnivores u herbivores. U fatti aħna l-bnedmin għandna minn dawn iż-żewġ tipi ta' snien u allura nissejħu bħala omnivores jekk tiftakru tajjeb il-kelma. Imbagħad għandna dawk li ngħidulhom il-premolars u l-molars. Dawk li ngħidulhom għandna id-dras bil-Malti. Il-dawn qegħdin iktar fuq in-naħa ta' wara, iktar ma tmur lura lejn il-molars, iktar ikunu kbar u l-iskop tagħhom huwa li jikkraxxjaw iffarku l-ikel li aħna qegħdin niklu waqt li inti qiegħed tomot. Mela l-ewwel żewġ tipi ta' snien huwa li dawn jigdmu u jqattaw l-ikel. Fil-waqt li l-oħrajn waqt li qed tomot qiegħed tfarrak l-ikel ukoll. Forsi fil-ħin li għandna u allura jekk ħanitkellmu daqsxejn dwar dawn l-evidenzi, illum rajna l-evidenza tat-temperatura tal-ġisem, l-aħħar darba tkellimna fuq tal-fingerprints, rajna wkoll fuq ix-xahar differenti, illum rajna fuq is-snien differenti u biċċa xogħol forsi li tista' tagħmel hija li tittestja daqsxejn is-snien tiegħek. Billi tikdem xi ħaġa li hija soft, issa tajjeb li hawnhekk ma ndaħlux il-membri tal-familja, imma li nistgħu nagħmlu hija għalhekk issib xi ħaġa tal-ġablu bħal huwa platt u ikdmu ftit. U tennota daqsxejn it-tipi ta' snien differenti dawn x'marka jħallu anke wkoll fil-platt. U tinnotaw ftit hekk kemm uħud minnhom huma bil-ponta u uħud minnhom forsi jidhru daqsxejn iktar kbar. Jekk il-bambin irid fil-lezzjoni li jmiss, ħankomplu nitkellmu fuq dan is-suġġett, forsi jkollna xi każi oħrajn, ikollna evidenzi oħrajn biex bekk inkomplu nsolvu ftit każi hekk marbutin ma' forensic science. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, hekk tajjeb li wieħed ikompli jara kif qed jinvesti l-ħin tiegħu tajjeb, jara daqsxejn ix-xogħol illi jkun hemm illi jsir u li jsir mill-aħjar mod sakemm nerġgħu niltaqgħu l-paċi magħkom u tisliet lilkom u anke wkoll lil tad-dar.